L-attività taħt it-tinda fl-imqabba kienet indirizzata mill-kandidati li flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista se jkontestaw l-elezzjoni ġenerali fuq il-5 distrett elettorali. Tony Bezzina saħaq li l-Partit Nazzjonalista għalkemm fl-oppożizzjoni dejjem ressaq proposti li għamlu ġid għal poplu Malti u għawċi kollu. Bezzina saħaq li l-Partit Nazzjonalista tassew jimpurtah mit-tradizzjonijiet u l-festi tagħna fejn spjega diversi proposti li l-Partit Nazzjonalista għandu għal dan is-settur u semma wkoll il-proposta ta' trackless tram li se tnaqqas drastikament it-traffiku ta' pajjiżna. Stefan Karwana tkellem dwar l-importanza li l-Partit Nazzjonalista qed jagħti liż-żgħażagħ fejn fost l-oħrajn semma żieda fl-istipendji u semma diversi proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista għas-settur tal-edukazzjoni biex l-istudenti jkunu jistgħu jibnu futur f'pajjiżna. Francine Farrugia tkellmet dwar laqdiet volontarji u spjegat diversi proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur. Isaħqet li l-Partit Nazzjonalista qed joffri viżjoni sal-2030 li permezz tagħha iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin jibqgħu f'pajjiżna u mhux jixtiequ illi jitilqu. Owen Xiberras saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jaċċerta li jitkattar il-ġid komuni li minnu jgawdi kulħadd u mhux tal-qalba kif ġara taħt Gvern Laburista. Xiberras fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq in-naħa tajba tal-istorja b'diversi affarijiet li grazzi għal viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għadna ngawdu minnhom sal-lum. Stanley Zammit qal li l-Partit Nazzjonalista għandu programm elettorali serju u fattibbli frott ħidma twila ta' diversi snin. Zammit saħaq li min-naħa l-oħra Robert Abel għażel li lejliet elezzjoni jibatilna ċekkijiet minn flusna stess u saħaq li l-standards li remma l-Partit Laburista jista' jġibhom lura gvern immexxi minn Bernard Grech li ser jaċċerta li jkollna kwalità ta' ħajja aħjar.